Il-rapport li kellna mill-missjoni ta' membri tal-Parlament Ewropew li ġiet Malta huwa rapport li jagħti raġun totali għal dak kollu li kienet tikteb dwaru Daphne. Huwa wkoll rapport li jagħti raġun totali għal dak li l-oppożizzjoni ffurmata mill-Partit Nazzjonalista ilha issostni. Ir-rapport huwa ċar dwar is-sitwazzjoni tal-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Ma jistax ikun li l-istituzzjonijiet fil-pajjiż minflok ma jipproteġġu liċ-ċittadin jaġixxu b'mod biex iservu ta' tarka għall-gvern. Ir-rapport jagħmel f'dan is-sens ukoll ġustizzja mal-poplu Malti għaliex ir-rapport jagħti wkoll rakkomandazzjonijiet preċiżi dwar dak li Malta teħtieġ biex ikollna ħajja mhux biss fejn ikollna s-saltna tad dritt imma ħajja Ewropea iktar normali.